Sejjaħ li Chef Victor illu. Ġiri xarmejn għadet taf kaġdaw. Għanini, dak kellu bżonna iżjed condensed milk. Il-kamu għali kari. Hello nis, l-lum 8 ta' Deċembru u ħanibda l-vlog issa. Għalissa 23 u għanna 3 sigħat maximum biex insajru ħafna affarijiet. Dal-għodu spiċċajt kell ħafna x'nagħmel għax kelli nedditja u żbarazzajna. Imma illum għandna video li naħseb ilu ħafna antiċipat minn ħafna minnkom. Ħansajru ħafna affarijiet Maltin. Illejla għandi ħabba tiegħi ġejja hawnhekk mal-boyfriend tagħha, hi Maltija però huwa Olandiż. U illum għandi helper, tiġi tgħidlhom hello helper. U l-helper is-su chef tiegħi saraq li il-fardal. Sejjaħ li Chef Victor illu. Ħajjajni ħafna u kollax dan jixtaq jagħmel il-Christmas vlogs għaliex waħed mill-affarijiet li nagħmlu huma l-Christmas vlogs, ir-riċetta ta' ommi. Apparti Christmas vlogs ħanagħmlu l-qaqa tal-għasel, dawk fir-riċetta tal-jum għax qatt m'għamilthom. Ħanagħmlu t-timpana bħala l-main dish. U ħanagħmel xi ħaġa li ma tantx typically British imma nħoss il-Maltin jagħmluha ħafna il-mince pies. Il-mince pies vera nħobbhom jiena, so it's a must nagħmlu fi żmien il-miliet. Għandna ħafna x'nagħmlu, rrid nagħmel 3 tipi ta' ġina. Irridu nagħmlu t-taħlita tal-qaqa tal-għasel, irrid insajjar it-salsa mat-timpana, irridu nagħmlu l-Christmas vlogs u mbagħad inżejnuhom. So very stressful, grateful li għandi l-issu chef tiegħi. Bħalissa qed jitfa' il-lews u l-ġellews fuq tray biex ninkaljawhom fil-forn għaliex ommi tinkaljhom. U jiena ħanilħaq nibda l-laġiniet. Ħanibda tat-timpana li x-timpana m'għandix sokkor, ovvjament ħanqabad nuża l-istess bawl għax inkella naħlu ħafna ħin nqogħdu natfu bej kull waħda. U mbagħad nagħmel tal-qaqa u tal-mince pies għax huma simili ħafna. Kun chaotic ħafna, again 3-hour time limit. Hekk ħanibda ħanħoss il-pressure ta' MasterChef għax irridu nagħmlu 4 dishes fi 3 sigħat ma nafx kif. Mela 450 grams tqiq skuċċarina mel. Bażikament it-taħlita bħalissa qed tidher hekk, issa ħanitfa' l-ilma ftit ftit, so rridu nitfgħu bejn wieħed u ieħor bejn 100 to 120 ml, so ħanilħaq nitfa' 60. L-ewwel waħda. La issa it-tieni aġina. Mela deni issa nibdew niswa mal-Christmas vlog. Ħallejt lek borza fuq il-mejda. Daw tfhom fil-borza probabbli tagħmel pakkett. Daw. Il-morning coffee u farrakom. Prova farrakom naqasew tħallix biċċiet kbar ħafna. Ta? Again, ara li ma jqax basal fihom. Number 2. Mela, den jillaħaq beda ikisser il-nut. Jieħanu mela ħaraġina off camera, issa nkellimkom meta nlestija. Okay, mela tilet aġina l-istessa ħan farku Dairy Milk di minna l-ġabet li waħd ommi. Għaxa ħan nitfaw Dairy Milk ma' Christmas vlog ċe ommi. Netnalli l-ilma biex indewbu 3 maref kokodina il-misħun. Ma dibu ma ġara xejn naqlaw wkoll. Uża l-ispeċċila. Kemm tħokka bl-ispeċċila? U jirxilek ta'. Yes, Chef Letizia. Ejja ħanneħu daw issa nagħmluhom ħalli ma jmux nitfgħu xi basla fil-Christmas vlog. Tajja nibdew. Aħjar nħawdu daw, nħawdhom jiena jew nħawdhom inti? Nħawdhom jiena. Mela għalibkaw xi ftit morning coffee għadhom qalbar. Iwa, saqsejtek l-ewwel. Ma naqawit. Ħawad, insomma nistgħu nħawdu bidejn. Sa daffisti lek intu ħawad.
Rridu nġibu condensed milk ukoll. Rridu biex niftħuh dak il-condensed milk. X'inhi? The feeling qatt ma niftħuh dak il-condensed milk. U puri tu. Ma tix id-dur fil-vojt. Sewwejtilek. Sewwejt għalek. Għajderi, ta' teaspoon. Tafkom tajjeb. Pizzo. Għarri, twaqqa. Ma x'dinni nagħmel, jekk waqgħu l-oħra. Mela dak tiegħek kollha tiegħek. Issa rridu nagħmlu nofs marfa u nofs marfa. Mela. Għazojsus. U n-nofs marfa vermut, issa to be honest da mhux laqwa vermut li stajt nixtri. Li xtaqt nixtri però ma kellhomx u kelli bżonn mqejsel. X'ommu. Il-vermut tal-mammi jitjeben. Tara xef. Qed inħawdu il-morning coffee. Il-nuts. Il-ċokkolata. Kollox from scratch għamil. Din hija riċetta tal-kunjata. Ferma l-qalbi dejjem tilta qatt ma provajt għamma. Għalaj nistgħu il-ħalib issa. Mela 200. Issa bejnietna da ħajkollok tidħol bidejk, Hija vera stra. Għax ħajjeħillek kollu mal-spoon. Għambil wifqa ta' Ja, feeling uncomfortable. Ekku xed id-dar fil-video. Basta! Zajra, il-bawl. Ja, lik. Adatta. Timmeta tidħol ġo MasterChef. Jista jalaqlek il-veġi bl-affarijiet, intu. X'għandu x'jgħas? Tittadatta kollox. Seta kienu żgħar, Mux intet li tajjeb kienu. Simmax fil-borza kienu jidru. Ġiewna, vera, stra. Mux ħajġi bħal ta' xarmejnek. Jara li xarmejn. Għaxta. Għalli zbaħ da, mbagħad jittik, Mux ovvja. Ġiri xarmejn għadet taffer x'tagħmel. Mux ovvja. Għarana flok minn FIFA. Għajditja. Spekolanti mill-art. Jiena ħaribda naqat insomma. Ma dof kemm ġew gbar il-biċċiet. Falliment. Christmas love. St. Cousins. Kieku St. Cousins tajjeb għax kisżurnihom sew. Nibda naqqatit. Tibda taqqat. Irridu noħorġu erba' bej wieħed u ieħor. Tiffurmhom hekk. Kamilhom x'koxxin ħafna għażin għoljin. Insomma dan l-ewwel wieħed tiegħi. Issa mbagħad ndawru hekk. Nagħmlu Li tagħmlu forma ta' qallu. Tajjeb hekk jew naħseb. X'ġri? Ferjat, tisformat. Ma, però uż kbar il-biċċiet, ma minniħx tajjeb. Darbohra. Darbohra s-sena d-dieħla issa. Sena d-dieħla. Ara daqs x'fihom il-biċċiet. Mhux hekk titgħallem. Isma' għadda minn quality assurance tiegħek. Insomma, daħan għamil wieħed żgħira x-xogħol jien. Mela, kif tagħmelhom ma kien issa terhom blaħ? X'naqqas l-slogan. Improvisation, tfajt naqqa miskun fil-condensed milk li timbaqa għax da mhux ħajaqat. Taħħar, jarax, ma s-sabla għaddejt s-sabla diffiċli għax kien farlus. Sa nibdaw naraw fil-comments, maqdru. Ħanini, dak kellu bżonn ma' iżjed condensed milk. Insomma, naqar wieħed jiena jagħti. Daw għal-boffiċ issa. Mela Daniel ħajkun Anġlu u ħajżbarazza waqt li jiena nħaq nibda
الصلصة għat-timpana. Baqalna sija u nofs, anzi sija u kwart propja, x-tibassa l-5:30 kan nkunu lesti. Ħanħaq nibda it-salza ħalli-mbat, meta nħallija tek-tek u tilħaq tiksaħ peressa ma nistax nitfaħħa skuna fuq l-aġina xinkella jirħaq idub il-butir fl-aġina. Inkunu nistgħu nagħmlu l-mince spice u laqta tal-għasel. Oli kari. Oh no! Naħseb timpana kollha kari ħaniklu, Oh no! Għandu għana basta ma nafx kif tqalleb kif. Le, tajba ġiet, ħaduqa. Le, tajba. ħafna kari. Vera. Insomma, ħalli jattek għu nisbarazza, ħalli nibdew ħalli rrit nagħmel it-taħlita tal-qaq l-ewwel. Mela waqt li qed it-tek it-salza, ħanilħaq nibda t-taħlita tal-qaq tal-għasel. Issa, ħanġib il-miżin. Issa, għal di li rridu nagħmlu nitfgħu l-ingredjenti kollha ħli fis-semolina f'borma jisna nsajruha fuq in-nar. Okay, issa ħanibdew il-mince spice qed nagħmlu miljon elf ħaġa at the same time. Ħaniftaħ l-aġina u Daniel u ħanħaq nagħmel il-form u Daniel mbagħad ħajtfaħħom fil-cupcake tins u jimlihom liw. Mhux ħanagħmel il-mince meat jiena sewwa xajtu lest. Daw qegħdin fil-forn. Għawak il-ħaq tħallat it-taħlita l-imqarqa u t-timpana u din it-taħlita tal-qasel naħseb trid tiksaħ ħafna ġifri ma nafx kemm ħajnexxilna nagħmluha qabel ma jiġu, so di issa jew ma jduqwix u nagħmilha l-lejla wara li tilqu jiena u nispiċċa norqod xi sejda tal-għodu. Hija mela duqu. Nara ġiex tajjeb. Kemm naru x'tajjeb ta' Tajjeb ġi. Għandu biżejjed menħu bżar ħalli fil-każ nitfalu iktar. ħanibda nidlek il-Christmas vlogs bil-mod. Malajt ċwe.
Sa it-turn ta' Daniel. Di therapeutic imma li tqattamel tidlikom hekk. Mhux therapeutic ġaħjaret nilab FIFA jien. Tistaħli fuqhom jekk trid ċikkulata sakemm ma tiġtilaq il-platt. Għallina bad kuċċajna. Daw ħriġtom issa mill-forn. it-torti għax, id-Daniel għatlu jom li jom wis naħseb. Daw ġew perfetti, sa dawk ġifiri fil-kas inti jom rigal di il-qatta bil-oven mitt. Daw ma tanġi ġew laħjar, imma msomma zbiħ santi jom rigali. Hello. L-lum kienet ġurnata chaotic. ħafna. Bħalissa l-10:15 għad nirrit namel il-qaqta l-għasel. So, bazzikament ġew Zax ħbib tagħna dad dishwasher għaddej, by the way. Ġew ħbib tagħna xi 6:30 u talqu issa milux nofsi ilu sommu żbarazzajna, però jonqosna mill-qaqta l-għasel. Bażikament ħadna dinner, issa nitfa' l-klips hawnhekk. Bdejna platter, insomma, mill-platter żgħirek, imbagħad ħadna timpana u timpana vera. Ġiet tajba, l-aġina vera ġiet flejki u bdejt nibża li mhux ħad tiġi flejki ħafna għax l-aġin ma kienx laħaq kesaħ u bdejt nibża li l-butir ħajlħaq jinħall. Imma actually vera ġiet tajba, vera ġiet flejki. U il-mince pies. Mince pies u Christmas logs, it-nej ġew tajbin, il-Christmas logs għal-mammi ħafna ħjar. Għamilna żewġ żbalji ma kessernix il-lews u l-ġellews biżejjed u qas il-morning coffee, ma dik I guess matter of opinion għax hemm min ħobb Christmas log bil-biċċiet kbar. U to be honest naħseb inkaljajnihom munqawis, ma kienx hemm burnt taste, imma kien jintam li kienu fil-forn. Imma l-mince pies, l-aġina, il-shortcast pastry, illa li kem ġitni tajba, kem jien kontenta. Meħe, issa ħan nagħmel qaqta l-għasel. To be honest, lesti ta' kem l-aġina u kem it-taħlita. Ħan norikom it-taħlita. Taħlita laħqet mhux ibbiset. Imma issa rid niftaħhom u nifformhom u kunu lesti, mbagħad ovvjament kemm irridu jiksħu fil-forn u hekk. Ma ħanħaq nibdijom hopefully forsi ndum nofsija maximum, mbagħad ovvjament irid nandaf u għadni timur naħsel u naħsel xari. U bil-forsi irid naħsel xari għax vera maħmux ġiegħed. Ħalli ma ndumux u nibdew. So biddilt u lbist Christmas t-shirt u volja probbli ħanħamġu issa l-flok li ħanħamġu meħet laqna. Okay, so daw l-ewwel batch ma tantx huma sbieħ, to be honest kienu iktar it-trial batch. L-aħjar waħda li ġiddi issa naqsamha bis-sikkina. Di l-ewwel waħda li għamilt. Di ġitni naqżajra. Di not bad. Daw ma gravi, daw infatti naħseb mhux ħanaqsamhom bis-sikkina għax di insomma ma nalqitlix sew. Meħa ħana profa naqsamhom u nitfaħħom fil-forn u l-oħrajn nagħmelhom off camera għax inkella ħajspiċċa jkolli ħafna footage x'neditja. Stejt it-tieni batch u jisni ħatna għada, daw ġew ħafna ħjar ħanitfaħħom fil-forn u l-oħrajn ħandawwarhom. By the way, il-log ġiek daw ħallejnihom mingħajrhom għax Daniel jippreferihom mingħajrhom, mbagħad meta niklhom nagħmluhom bl-icing sugar. Ma dal ħanati bħala rigal tax-xogħol. L-oħrajn mbagħad naqsmuhom. Da naħseb probably naqsmu next week meta jiġu sħabi għall-ikel u daw t-nej u dak għalina forsi nieħu xi biċċa oħra għax-xogħol. Okay. Ħatwaduni li mhux ħatidħku. Okay? Oh my god. Epic fail. Ma daw mhux ħantihom il-tax-xogħol x'mistija. So, bażikament imlejthom wisq. Evidentament, ma nafxe, naħseb l-unika waħda diċenti li ġiet imma ma tantx marit li. Again, ir-riċetta ma qaltlix biex nidlek l-aġina, darbohra nidlika b'naqalib jew xi ħaġa għax ma tantx ħamaret. Imma naħseb di l-iktar waħda diċenti u naħseb nitfa' ġas dik biss. Epic fail, minix katawt biex nagħmel tal-għasel jew forsi għax l-ewwel darba, imma dik it-torta kienet ħafna iktar faċli. Onestament imur norqod. Għasna fxenu bħalissa. Oh my god, nofs il-lejn li eskwart. U għadni rrit ninħasel.
Nispera li ħadtu gost taraw dal video. Ma nafx għal nagħmel ekli li nifsi, għadha xogħol jiena ta'. Nispera tħassartuni u tallu like. Anyways, ħamur narqos. Lejli tajjeb, ciao ciao.